Ma il-Battle of LA għalija personat waħda mill-ewwel incidenti li jien ġibditni lejn il-fenomenu. U daw l-aircraft baqgħu stationary għal-nofsija u l-armata mbagħad tispara fuqhom. Ġifri f'sija sparaw 1400 bullet. Anti-aircraft bullet, issa l-anti-aircraft bullet hija magħmul biex inti l-aeroplan twaqgħu. U twaqgħu aeroplan. Li ġara mbagħad daw l-aeroplani ġast sparixxew. Ġast sparixxew. Ovvjament kulħadd kien konfuż għax bdew jaħsbu li tal-Ġappuniżi hemm ovvjament impossibbli li kien tal-Ġappuniżi. U l-armata qalet, bażikament, l-armata provdit tlet spjegazzjonijiet. L-ewwel waħda kienet li din kienet deluzjoni li n-nies ġast bdew iħossu anzjużi u dik l-anzjetà kreat deluzjoni.